Richard Kakija Karwana ilu jattendi għall-laqat tal-kabinett għal dawn l-aħħar 21 sena. Kien l-uniku ambaxxatur li kien jattendi għall-laqat tal-kabinett. Dan stqarruha stess fix-xhieda li ta' quddiem il-Kumitat tal-Affarijiet Ewropej u Barranin fil-ġimgħat li għaddew. Fl-aħħar snin Kakija Karwana kien jattendi għall-laqat tal-kabinett bħala konsulent personali tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi għall-affarijiet Ewropej. One News staqsa lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru jekk fid-dawl tal-fatt li Kakija Karwana ġie sfiduċjat mill-Parlament u se jibqa' jattendi xorta waħda għall-laqat tal-kabinett. Fit-tweġiba tiegħu il-kelliem tal-Prim Ministru Gordon Pisani mhux talli ma weġibx fin-negattiv, anzi qal li min jintalab jattendi l-laqat tal-kabinett hi fid-diskrezzjoni tal-Prim Ministru. Din id-dikjarazzjoni tindika possibilità qawwija li minkejja li m'għadux aktar imbaxxatur Malti għall-Unjoni Ewropea, Richard Kakija Karwana jista' jibqa' jattendi l-laqat tal-kabinett fuq deċiżjoni tal-Prim Ministru. One News staqsa wkoll l-Uffiċċju tal-Prim Ministru jekk Kakija Karwana hux se jkun intitolat għal benefiċċju jew bonus tal-li ma baqax ambaxxatur, kif ġara fil-każ ta' numru ta' ex-Ministri Nazzjonalisti li wara l-aħħar elezzjoni ġenerali ma baqgħux fil-kabinett u kif ġara fil-każ tal-ex-Ministru Carmine Bonnici li ġie sfiduċjat mill-Parlament. Gordon Pisani ma weġibx fin-negattiv u referina għal tweġiba mogħtija fil-Parlament mill-Prim Ministru għal mistoqsija parlamentari f'April tas-sena 2010. Dakinhar Lorenz Gonzi kien qal li meta jiskadi jew jiġi terminat il-kuntratt ta' Richard Kakija Karwana huwa jkun intitolat għal dak li sejjaħ bħala terminal benefit li jinħadem fuq il-prinċipji stabiliti għal ministri tal-kabinett. Din it-tweġiba wkoll tindika possibilità qawwija li Kakija Karwana se jkun trattat daqs li kieku kien Ministru u se jingħata terminal benefit li fil-każ tal-ex ministri kien jammonta bħala medja għal 17,000 euro.